Anġlu Vella huwa fost 18 persuna morda bil-Kliewi li jattendu regolarment għad-dijaliżi fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Ta' 72 sena Anġlu huwa wieħed mit-tliet persuni li għadhom jgħixu f'Kemmuna. Fil-Jum Dinji tal-Mard tal-Kliewi huwa news bakkar fil-gżira Għawdxija, fejn segwa l-proċess li jgħaddi minnu Anġlu darbtejn jew 3 darbiet fil-ġimgħa biex jingħata l-kura. Ma' tokki ta' 7 ta' filgħodu, Lanċa li l-arranġamenti għalija jieħu ħsiebhom l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex tiġbru Minn Kemmuna u twasslu mal-mol fl-imġar. Hemmhekk tkun qed tistennih ambulanza. L-ewwel ħaġa li jagħmel hekk kif jitla' fiha, Anġlu iċempel lil ħuh salvu li jgħix miegħu Kemmuna. Sajn fuq bil-mod. Okej, għall-istor issa. Okej, ċaw għal-issa mela, ċaw. Vjaġġ ta' madwar 10 minuti fl-ambulanza iwassal lil Anġlu l-Isptar. Hemmhekk il-professjonisti jdaħluh fis-sala fejn ineħħi ż-żarbun, jinteżen u jitqabbad mal-magni. Xi jiġi hawnhekk irranġawni għaliex formugni, għandi abbasijat hawnhekk jien. Jiġifieri ma jitħarrekx nitfarrak untu ġalli biex jħorġuni, anke bit nimxi. Waqt li kienet jingħata d-dijaliżi, l-anzjan tkellem magħna dwar l-akbar u ġieħ tara salih meta jkun irid imur Għawdex għall-kura. La jien il-problema meta kelli mal-temp jkun bħal grigal qawwi bħal li jagħmel, jiġifieri għax m'għandix biex nirkeb bil-Lanċa għalija b'ormol. Ikun mal-temp jien ma nirkebx. Minkejja l-iskareġġ minħabba traġed bejn Għawdex u Kemmuna, Anġlu ma aċċettax li jmur jgħix Għawdex. Bid-bissima u anki b'sens ta' determinazzjoni qal li l-gżira fejn twilet, trabba u għex ma jibdilha ma' xejn. Li 71 li kien jena aħjar minn Kemmuna ma nsejf żgur. Marija Għattart, infermiera f'Rin il-unit tal-Isptar ta' Għawdex, spjegat li għalkemm it-trattament iġib miegħu ċertu dbatija u restrizzjonijiet, mingħajru dawk morda bil-Kliewi ma jgħixux. Nagħmluhom il-labar biex nkunu nistgħu id-demm tal-pazjent jgħaddi minn ġol magna, anzi minn ġol filter, u l-filter jagħmel ix-xogħol li normalment tagħmel il-magna. Daw il-magna tneħħilhom it-toxins li jkollhom fid-demm u l-mażejjed u mingħajr dan it-trattament ma jistgħux ikomplu jgħixu unless xi ħadd jagħtihom kilwa. Is-sena li għaddiet 4 pazjenti li kienu jagħmlu d-dijaliżi f'Għawdex sarilhom trappjant b'suċċess. Il-kap eżekuttiv tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex spjega li Rin il-unit sa' Għawdex joffri l-istess servizzi bħal dak f'Mater Dei. Fil-waqt li jingħata servizz lil pazjenti li bħal Anġlu jkollhom bżonn id-dijaliżi fuq bażi regolari, jingħata wkoll servizz ta' twilight hours għal dawk li għal xi raġuni jew oħra jkollhom bżonn jieħdu l-kura matul il-lejl. Jingħata wkoll servizz għal Maltin u turisti li jmorru għall-btala f'Għawdex. Is-sena l-oħra dan is-servizz ingħata lil 80 persuna. Is-Sur Joe Fenek tkellem ukoll dwar servizz ġdid li beda jingħata din is-sena, fejn speċjalista qed tmur Għawdex u tagħmel l-analiżi tal-pazjenti hemmhekk. Fejn qabel il-pazjenti tagħna kienu kollhom mitilgħu Mater Dei biex isir dan ir-review, issa qed inġibu l-ispeċjalista on a regular basis biex tibqa' tiffollowja l-pazjenti tagħna, tara r-riżultati, tara treatment u x'mixi tajjeb, eċetera, eċetera. So bekk nippruvaw kemm jista' jkun inġibu is-servizz lejn il-pazjent u mhux nieħdu l-pazjent lejn is-servizz. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.